Fil-bidu ta' din is-sena l-Kabinett tal-Gvern approva d-deċiżjoni li titwarrab il-proposta tar-Royal College of Surgeons in Ireland li tiftaħ skola medika ġdida f'pajjiżna. Il-Kabinett approva l-proposta ta' St. George's University of London li se tidħol bisħab mal-Università ta' Malta fl-iskola medika eżistenti mingħajr investiment ġdid min-naħa tagħha. Waqt li St. George's University of London ma ħadet ebda inizjattiva ġdida għal ftuħ tal-iskola medika f'Malta, fix-xhur li għaddew fetħet skola medika ġdida fil-belt ta' Nikosija f'Ċipru. Ir-Royal College of Surgeons in Ireland kien ippropona li sentejn il-kors isiru l-Irlanda waqt l-aħħar sentejn kliniċi jsiru f'Malta biex hekk ma tellifx il-kors lokali fl-iskola medika eżistenti. Wara li tibni skola medika ġdida b'investiment tagħha stess, kien il-ħsieb tal-kulleġġ Irlandiż li l-kors kollu isir hawn Malta mingħajr ma jtellef jew joħloq problemi għall-iskola medika tal-Università ta' Malta. Fil-qasam tal-edukazzjoni medika f'pajjiżna min qed iqis li l-fatt li fl-aħħar 6 xhur ma sar xejn dwar il-ftuħ tal-iskola medika ġdida hija prova li kien biss biex titwarrab il-proposta tal-kulleġġ Irlandiż u li kien għalhekk li bdiet tissemma l-Università ta' St. George's ta' Londra għax jidher ċar li kemm hi u kemm l-Università ta' Malta m'għandhomx il-flus biex jiftħu skola medika ġdida f'pajjiżna.